Issa l-oħra aktar minn 12,300 familja ibbenefikaw mill-iskemi tal-Awtorità tad-Djar medja ta' 1000 familja kull xahar. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Awtorità li ġie ppreżentat waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdés. Jirriżulta li budget rekord ta' aktar minn 77 miljun euro l-għajnuna waslet biex aktar minn żewġ familji kuljum qed ikunu assistiti permezz tal-iskemi tal-Awtorità. Ir-rapport żvela wkoll kif aktar minn 4,900 familja xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom bl-għajnuna tal-Gvern ta' 1000 euro kull sena għal 10 snin. Dwar dan ikkummenta il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Matthew Zerafa. Bażikament iktar ma jiżdied il-budget tal-Awtorità tad-Djar, ovvjament fuqna nħossu iktar responsabilità biex niżguraw li dak l-infiq li qed isir qed jasal għand min verament għandu bżonnu. Li qegħdin nifukaw fuq bħal operat huwa li għalkemm qegħdin ngħinu eluf ta' nies u familji Maltin u Għawċin qegħdin naraw li l-esperjenza ta' dak is-servizz li noffru tkun dejjem iktar ġusta. Ġusta billi anke nqasru il-ħin li persuna tistenna li tieħu servizz xieraq. Ħareġ li s-sal-oħra ġew allokati 550 post tal-housing bil-Ministru Galdés jindika kif mill-2018 sal-2024 il-lista stennija naqset bin-nofs u l-ħidma ma wafqitx. Dan hekk kif għaddej ix-xogħol fuq proprjetajiet tal-Gvern bħal Farruġ, Bormla, il-Mellieħa u s-Siġġiewi fost oħrajn. Min barra il-bini ta' aktar blokok ta' appartamenti imbosta skemi tal-Awtorità. Il-Ministru Galdés innota kif aktar Maltin qed isiru sidin ta' darhom. Matul dal-aħħar snin 85% tal-poplu Malti llum sar sid ta' daru permezz ta' skemi tal-għajnuna. L-Awtorità tad-Djar anke matul dal-aħħar snin għenet familja kull jumejn bl-iskemi tagħha biex huma jsiru sidin ta' darhom ukoll.